Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem b'dispjaċir dwar l-aħħar traġedji fil-Baħar Mediterran u esprima d-diżappunt tiegħu kif minkejl il-ħajjiet li reġgħu intilfu ftit huma dawk li qed jitkellmu dwar dak li qed jiġri. Meta kien qiegħed ikun intervistat fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-ħtieġa ta' bidla fil-politika Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Qal li kieku l-Gvern ma tkellimx b'mod sod, żgur li l-Unjoni Ewropea kienet se tibqa' rieqda dwar din il-kwistjoni u ddeskriva l-elezzjoni ta' Martin Schulz għal President tal-Kummissjoni Ewropea bħala l-uniku tama li hemm għall-bidla. Għax illum il-peace fil-verità qed neħduh aħna, qed jieħduh l-Italja, qed jieħduh il-Greċja u issa qed jieħduh ukoll il-Bulgarija għax jaqsmu s-Sirjani għall-fruntiera mat-Turkija u mit-Turkija jaqsmu għall-Bulgarija. Dawk li qegħdin inħossu l-pressure fil-verità qed jgħid le tinqasam bejn 28. Meta kien mistoqsi dwar il-meritokrazija, il-Prim Ministru qal li jirċievi kritika minn nazzjonalisti għax iħaddem il-Laburisti u fl-istess waqt ikun kritikat mill-Laburisti għaliex iżomm fih dan il-Gvern nies bitwemmin politiku nazzjonalist. Jien inżomm lil min huwa ta' kwalità u jrid jaħdem magħna. U huwa lejali lejn il-Gvern li hu lest li jaħdem mal-Gvern tal-ġurnata. Hawn żvela kif individwi nazzjonalisti qed jirċievu pressjoni mill-Oppożizzjoni għaliex għadhom qed jaħdmu mal-Gvern. Tul l-istess intervista qal li bħala Prim Ministru kellu d-dover li jħares l-ewwel lejn l-iktar affarijiet urġenti tal-pajjiż. Issa wasal iż-żmien li wieħed jibda jħares lejn każi individwali. Kull min għandu raġun u għandu l-każ tiegħu dan trid issir ġustizzja miegħu magħha. Fl-aħħar mill-aħħar imma jien naf li anke min qiegħed għadu f'din il-linja jaf illi tant ħdimna f'din l-ewwel sena li dan huwa gvern li ħaqqu vot ta' fiduċja.